Il-lejla tajba li telespettaturi kollha tagħna nispera li tinsabu tajbin u palma rajtu tajjeb fl-anteprima llum għandi żewġ imqarbin miegħi li bla dubju ser tieħdu gost taraw il-programm tal-lum hekk. Daw jitrażmettu ħafna vibes pożittivi anke meta nara l-programm tagħhom hekk wara nofsinhar inkunu qiegħed naħdem u jkolli lilhom għaddej nibda najtara daqsxejx fihom da tnejn. U minn dejjem xaqt nistidinhom hawnhekk sewwa, però li ma jafux li huma ftit ta' żmien ilu kellhom lilna wkoll ma ħajkunu jafu del waqt sewwa. Ħanistidilhom mill-ewwel hawnhekk miegħi fl-istudio sinjuri Lon u Josette! Isma' naqa! Nice to see you. And I say, Martin, she's in Tell us, listen. Sal doppi, tripla. Bosu na arai. Kompisti twa, lu. Lele. Ponzu, ponzu. Platforma, eh, Giulio. Ma xo zieti, xo zieti. Iktar kemmu twil, sewa. Ġili bil-platformu. Ma dikta l-okkazjoni, jul. Mela, hi, mela, mela. Sofa. Grazzi, grazzi. La volet kemmi tom lipsin polit, hi. Axi sabdejna jisna bil-Christmas vibe, aħna u kol. Femmina jili li bil-Christmas vibe, sewa. Min novembro, xo la fissat fil-miliet. Bela panna. Tobbu, hi. Ma rajtux il-settana kif l-num Vero, vero, vero. Jina joġobni ħafna u koll. Isma, zinna I feel good. Why? Because you always feel good, vera. We try. We try. Vera, fil-dinja jkollok ħafna affarijiet. Forsi daqsxejn. Imma skont bli ma l-enti tħares lejhom. Eżatt, eżatt. Ma naniġi li jiġri na wkoll jekk perżempju. Fil-qosor Marlon, taħx inti tawwa ħatibda minn issa. Mela żomma qabel ma tibda titkellem, ma sanna l-plater tal-ġobon biex il-. Zara! Tal-isponser! Plater ġobon! Ma jinteressani! Niċċajta, niċċajta! Għax bdejni lu mill-ewwel sewwa, inti tibża minn ġobon. Ija, tarani ħireġ minn Josette. Imma spiega li daqsxejn xi stai beżak xi beżak fil-ġobon. Hawn min jibża mill-ħawħ, hawn min jibża mill-banana, jiena nibża mill-ġobon. Sewwa. Inti tibża xi ħaġa minn Josette. Le ma nibża. Ma tibża mill-irsien isad. Le ma nibża xi. Oh, Madonna bdejna sewwa bdejna l-aħma bdejna. Għaxu jivvintu. Id-deskrizzjonijiet tiegħu hemm one of a kind jiġifieri. Imbifim, b'parti minn xogħol nikteb, uġbri d-deskrizzjoni Dan għadu kif rebaħ. Liżjed kit tibża żuħ. Proset. Jina dejjem ngħid fil-Premju Nazzjonali ta' Aktar. Toħ tħabb tipa jsan kal-kamera people li għandna hawnhekk. Proset Marlon. Isma' mhux hekk biss ta'. Bravo. Kemm inħobba r-Reġina, jiena fan kbir tar-Reġina. Żomm tiżvija lix mis-suġġett. Inti erbaħ ħafna aktar affarijiet l-anja tal-poplu pereżempju. Għajd li daqsxejn ejja niftaħru daqsxejn bi. Wella. Waħda mill- lex ma nħobx. Għalmenu sinċir. Mela, l-ewwel rebħa naqra kbira li għamilt. Kienet kont irbaħt il-konkors ta' kitba letteratura żgħażagħ li jkun organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u l-Aġenzija żgħażagħ. Dak basikament issir kull sena. U daw l-awturi sottomettu manuskript li qatt ma jkun ġie pubblikat. U da, ġveri ma jkunx biss għal-awturi ġodda. Sewa, sewa. Ikunu ġveri nisanka nis. Janka għal-kull famużi ġili reppu. Ma jina sottomettejt l-ewwel kitba tiegħi. U kien rebaħ, u mbagħad kont ippubblikajtu. Wow, xaġa sabiħa ħafna. Kien ġie ppubblikat is-sena ta' wara. Veru, veru bravu. U mbagħad eħel rebħa ta' wara kienet l-anja tal-poplu, ġuri daw ġew ftit żmien allura kienet xi ħaġa. Isma' Josette, in-nuċċali tliftu għal sta' jkun. Ħallini ta'. Talb in-nuċċali sa fejn mar. Ġiri kolli tnejn jew tlieta fil-programm. Għax forsi ikolli wieħed, pereżempju 1, l-ieħor 1.5 u l-ieħor 2. U tgħid x'jagħmlu li għax jibdew iġibu li l-monitor viċin tiegħek. Però ġieli unbelievable, nara kollox iktar minnhom. Bis-serjetà. Imma żomm jiena mhux qed nitkellem dwar il-lenti. Bl-ikbar serjetà. Mela jiena mhux qed nitkellem dwar il-lenti, grazzi tal-li għattinna l-points għall-lenti li għandek sewwa, tkunu tidu tixura xi rigali sa tafu xi punt għandha. Imma x'inti tħallihom warajk, tinsihom ma tkunx sa fejn qegħdin in-nuċċalijiet tiegħek. Għandi ħafna. Allura żatt għandek ħafna biex hekk titlef wieħed ikollok ieħor. U anke fil-basket dejjem ikolli tnejn tlieta hekk biex ma mhux niġi minn ajrom. Anke fil-makeup bag għandu wieħed u żvera lu. Ġieli nkunu fuq is-set. Tajt ma kemm hawn nuċċalijiet. Kunu kollha tiegħi. Kollha tagħha. Biex kunu tinqabad bla xejn. Eżatt. U apparti n-nuċċalijiet tħobb ħafna wkoll tbiddel il-fashion inti mhux hekk ġojja il-linja tiegħek ukoll. Il-passjoni iktar mill-linja tiegħi, il-passjoni tiegħi. Ekku. L-ilbies, il-ħwejjeġ huma l-passjoni tiegħi. U ħaġa tal-iskantament. Marlon, inti tara ta' kull jum, ġifir tista' taqbel miegħi naħseb, dejjem polita l-mara.
Dejjem, infatti jiena. Jien ma nafx tbiddel tagħmel għax kont diġà pulita pereżempju. Ekk l-ikbar struggles li kolli. Biex il-laħaq magħha jien irrid nidel kull jum magħha. U għal għajlek di Marno naħseb laqas inti ma tafa, taf il meta tmur biex tiżbox isiġra, tilbislek it-takkuna u anka il-ħwejjeġ politi, ara wadaq xejn, ara wadaq xejn. Ara wadaq xejn, ara xejn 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 ġi. Rajta, rajta. Dik kont da, dik żmien il-Covid kien. Ara xi tqubija. Ija titqubija wkoll anke direttur. Dak kien żmien il-Covid jiġifieri u tlajt fuq dak il-ħajja bil-libsa twila. U bit-takkuna. U bit-takkuna. Ġiex tajt li nħossni. Isma' malajr malajr, dalwaqt niġi miegħek Marlu, ta' dalwaqt ikellem lilek, tista' tgħid li meta darba f'lejlit l-ewwel tas-sena kont sejra xi weekend break ġo hotel partikolari u kellek il-kelb fuqek x'ġara? Ħanajdlek jiena. Da kon kien żmien il-Covid ukoll u tlaqna, qasiret niftakar, tlaqna u jiena bil-bagalja u da. U diħla. Ovvjament tistgħu nimmaġinaw kemm tuħu bagalji ġast tal-lejl wieħed biss. Diħla bil-bagalja u bit-takumna u konna nistgħu nieħdu l-klib. U dik kienet flukanda Suża. U kif ta' u di l-kelba tiegħi vera kwieta u kif nidħlu eżatt fir-reception qatt mamli tieni. Tagħmel number two hi. U daw jitqul ma sadat tant jiena ma tantx nqala biex niħend kelli l-daw tagħha u trid tarani sejre u kemm daħqu bija. Jiena kien ikollha tixbur kelba x'kont nitla. Ja qas irid niftakar. U ħarbitilha mal-lejl ukoll hemm li vera qajmet il-kulħadd. Ħarbit li mil da ġej ħabbat biex itina xi pannettone. U sadat tant imort niftaħu sejt lemm il-kelba u dil kelba titlaq li tiġri fil-kurutur. U għatlu stinna żomm lill-bibi u da miskin bil-bipek u dil-kelba titlaq tiġri u tmur fil-kamra ta' hija wara l-bib tal-kamra ta' hija u jien niġri wara. F'nofs tal-lejl aħwa f'nofs tal-lejl. Isma' iba hawnhekk mejja ħamor l-waqfa qasira ta' riklami meta niġu lura ħanajdilkom kif Manicolo and Co kellu x'jaqsam mal-programm Mindugo laqas huma għadhom ma jafu wara riklami. Edin waqt il-programm Manicolo and Co hija ma' dawk li narawhom ta' kuljum wara nofsinhar fuq il-programm minn dugo qed nitkellem dwar Josette u Lon. Tajjeb Marlon. Għax waqt ir-riklami. Għax waqt ir-riklami Marlon tani ħassla x'ngħidlu Marlon. Lele mhux ħassla mhux ħassla. Lon, non għax irid. Għax issa jrid double stage name Josette ta'. Iva, fil-fatt jiena meta kellna meeting. Għax da bidlu mux darba, eh? L-ewwel ħaġa li għatlu. Id-deċidi. Għatlu, smatlu, kif tridna nibdew nsejħulek? Lejlon, għalli, għallu, li di mistoqsija importanti. Isma, qabel ma morna riklam, jkonna din nitkellmu fuq. It-tim ta' Manicolo and Co. Milus kien waqt il-program ta'kom, sewa. Ħana raw dan il-filma, tarsu da xejn lejn il-monitor, u għajdu li da xejn saħsbu wara minni l-om ċajta. Ħana raw. Nil-għawkom l-ura fuq s-sufan ta' Indigo, imma jena u Josette maħni xedin. Wihidna. Kif maħna, Sara mikallef Muscat. Nil-għaw fuq s-sufan ta' Indigo. Yes. Thank you. Kif inti? Eċitata ħafna, nervuża. Veru? Mux solt un poġġi jekk jena namel intervisti. Għax Sara normalment tkun edha fuq wara. L-ħagġa mandek xoħi fejt eċitata ruħek. Imma daw in-nies kollha nafxi ġifieri, għalli kunu jaħdmu wara. Imba ċin iġibu mawnek, biex tkunu tafu ta' Bira tibdew ta' jtu maħna, u ta' mnu nħal wind ups Aħna minċi ġin kunu għaddej Aġana kunu għadu nimparla uħab, na' wek Vela, għala, jina Jina għatma milt wind up Le, le, le Ajwa, għami tħelwa, minne għani ġu Għajdli, għajdli wahda, għajdli, kellimni Għalli tkellmu ma fuqxa ħagġa komplement differenti Vera? Iva. Jina fil-palissi għandek proġett interessanti ħafna. Ilek taħdem fuq u ftit mhux ħażin. U fil-fatt inti tiddawwar is-songs ta' Disney għal Malti. Iva. Eħe, tipo. Mela jdinna mhux tipo, għajdinna eżatt tixtaqa. Ħalli nagħmel tipo. Ej. Asnaf kif ħan nispjegalek għodet, għax il- Ara, bħala Morelli, asnaf kif ħan wieġbek. Il- Oh, mima. Mela, ejja niprovaw. Kemmi diffiċli biex nkellimkom, anka jekk eċitata ħafna. Għandek iż-żmien kien ħaj joħroġ ukoll il-film ta' The Little Mermaid ukoll ġbir naħseb. Ma dak film differenti, le. Ih. Għadna qas rajtu jien. Dibis serjeta. Mela sajtu ta'.
Ma rajtux. Vera. Ah, rajdinna l-proġett li ħatam il-maħħa. Jek ċtit separat, xandu xamsa. Tigwetax, tigwetax. Mela, ħanni xuttaw kaħna, għajt il-Malti. Mela, għamoru, l-ewel ħagġa proset, oġobtni ħafna zganta. Aħjar, zganta mill podġibil, edaw t-tkellem għawet. Thank you very much. Skużani, jes vera kon nervuza. Ma importax, maħna vera gustajnik. Mela, s-sitri. Mela, unek għamoru għalċit momenti, ostra ta' reklami. L-onna tipki, l-onna tipki. Reklami. Isma, għax nipretendi għamilna dik nafa jinta. Owejja, biex ma tirrispondix mistoqsija banali, men, proġett tagħha. Forsi se kienet eċitata, Jace. Eċitata, dik fuq il-televixin, omma raw żmien, ha? Għaw, għajdu l-floor manager, għodu duration tagħha u siduh ma gestiju. Ok. Baxmu għanara, għaw, ħanħassar, għarajt il-PO. Ciao, ciao complu. Ciao. E che dia? Mela. Mela affariet. Mela. Mela. Mela da un affariet, col wahda mo sei Josette. Ah, non dura in tane we. Canai de calfe. Mant fight night country a. Ha scott na per le cane. Ciao, ta cotta fiat in terra cordiale. Beh, che con la cotta è mica mucciassata. Ne, zon hate. Sara, the title comes Kozani u kol sewa. Hana ra waftit, hana ra waftit il Sara. Kozani kine ċajta. Naf li tajt kombattikata u naf li at some point se jaħt le kodet, Josette. Nafu, it's make up posta. Nittama li nista nerġa nġi jaħt program u t-intervista unib mozzura. Imma di kienet ċajta apposta Manicolo ko, a Manicolo and ko, badnikum. Love you. Kemmi ħellu. Proset Sara. Għadda metta tritti ġidejje. Ekku, għandek l-invitation minn għandhom tajjeb. Eżatt, isma ħan komplu s-safuqkom sewa laħwa, mela. Mr. Lon, min ti organizzat xejn id-dar għaluli. Għwejjeċ tijak iduru ma kullim kienu kod bal-emmulaw. Vera jew. Tosti tħas, vera. Well, let's DJ Amizor ti formati sew. Oh, sgur Roberto, aħna fjattilhom li rittinti. Ifimni, m'inhiex li żjed persuna organizzat fid-dinja, imma sgur illi eżaġera ħafna. Seħe taħseb? U Josette, inti taf tkanta ġol, askont. Jimela. Kanta li bieċċajna l-għol. Jina, bejk bdejt nħroċ ma Domnik, għax konti kanta. Vera, isma għanselli għal Domnik u kol, taħseb daċċi informazzjoni. Kif bdejt nħroċ ma Domnik? Is-sena 30 sena ħna flimkien. Alla jbir. Għalli fimni, għalli issa jew jien jew il-kanta tlu l-enti. Oh, ħana l qed nimmaġina Joseph tara nista' ġej jduq il-violin bħalissa ruħi. X'romantiġiżmu. Robert ma saqsir li dik għax naħseb kien jaf l-risposta tiegħek ma kienx tlub bħal tiegħek. Eżom bla ħajna singil għad tpoġġuni sewwa f'pożizzjoni skomda titkellmu dwar il-parti. Aħna ġieli nkantaw ta' waqt il-programm. Jew kantaw li biċċejja. Biċċa tinkitib. Ġarba kamra il-malajja. Ta' Madonna u tkanta. U ħatwa ma ħatwa ħadd ħalluni waħdi u l-diski kien ta' George Michael. Bekk ħadd ma' ħabek. Ħanina, mela żomm il-makeup forsi hija temmek imma l-pija George Michael u Madonna differenti. Sejt kien ħana. Mbagħad ġranna l-istess għax kien spiċċa l-programm, ħatlu l-għallu, ħatlu dik ma kienx ta' Madonna. Kulħadd jiggugilja biex jara. U kienet il-ġimgħa l-aħħar waħda u sħaqna deħa. U mela, ejja ħana kanta waħda flimkien, mala jien malaj, rid sibu waħda flimkien, ejja malaj. Mela, sakemm taħsbu għana għandikom ir-rigali, għandikom ir-rigali, mela. Itejlintom għandkom daw ir-rigali dejjem grazzi għall-isponsers tagħna għandna Ola Chocolate and Vanilla Cereal grazzi għal Pollen Water. Għandhom ktib minn Horizons, pjanta grazzi għall Innovative Greens u għandkom ukoll selezzjoni ta' fwejjaħ minn fejn tażlu ta' ditta pari grazzi għal Pollen Waters. U ħanibda minnek għax ladies first, ovvjament, ħanibda minnek Josette għandi. Kwaljanza jgħidu, l-għadi. Ekku, imma msomma, zomma, ma fariet li ma naqbilx maħħom ta' anyway. Jew romantic love, jew inkella romantic princess. Romantic princess. Romantic anti jew. Iva. Vera, aħna maġġinak qed tidħol il Domnik bil-warda fħal hekk. Ejja, biex xema. Żom Domnik hawnhekk tagħmilha żom jew le. Tiġi l-hemm li tilek. Aħjar ma jgħid xejn ħalli. Aħjar ma jgħid. Għax hemm illu aħjar minnek. Yes. Mela Marlo. Le wara l-aħbar. Wara l-aħbar. Wara l-aħbarijiet. Kxifni tal recording ukoll. Inti għandek jew in-night jew inkella Black Foreman li ma ħadd tixtieq.
Il-najt, għanibqaw fuq it-tema ta' falaxija dik għalik ukoll. Dari għalik kollha tagħkom, isma, ej ħana l-qu flimkien il-programm bil-kant, ma qabel nixtieq nirringrazzja. Sari ħanħodhom it-tnejjin għax da joqtolhom. Eh, mhux veru. M'għandek green finger. Waqta kemm jiena ferħan, għandi waħdi ilha 15 għandi waħda ma 15 ila għandi. Biss. Sewwa mela dur stur ħu paċenzja ma xulhom il-mark ħallhom jiġġieldu ħanajt thank you sakemm ħaqtawli. Mela għal xari grazzi lil her. By John Cotts of Fardy, grazie lill-liz minn Bat Wellness Studio għal-kura ta' Wiċċi bil-prodotti dermalogika, grazie wkoll il Chic Med, Makeup Factory by Diane Nikolaj, grazie lill-Vigo Menswear għal-ħwejjeġ u teżor għal-ġojjellerija. U issa, ħankantaw flimkienx, ħankantaw? Mamma mia, ħankantaw. Tlaqna, 1, 2, 3, go! Mamma mia, here I go again, mamma, how can I resist you? Ciao, ciao, mamma, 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 just how much I miss you. Hey. Dan il-program ġim wassal lil-komment.